mill-istejjer ta' Ġesù. Niltaqgħu ma' Ġesù matul is-sena kollha. It-twelid ta' Ġesù, sena A. Meta mbagħad l-anġli ħallewhom u telgħu is-sema, ir-rajja bdew jgħidu lil xulxin. Ejjew immorru Betlehem ħa naraw x'ġara kif għarrafna l-mulej. Marru mela jaġlu u sabu lil Marija u l-Ġuseppi bit-tarbija minn duda f'Maxtura. Kif raw dan bdew jarfu kull ma kien intqal lilhom dwar dik it-tarbija u kull min samagħhom baqa' mistaġeb dak li qalulhom ir-rajja. Marija min-naħa tagħha baqgħet toss f'qalba dawn il-ħwejjeġ kollha u taħseb fuqhom bejna u bejn ruħha. Ir-rajja mbagħad reġgħu lura isebħu jfaħħru lill-Alla għal kull ma kienu raw u semgħu kif l-anġlu kien qalilhom. U issa t-tfal naħsbu ftit. Illum ejjew nifirħu u nwasslu l-bxara t-tajba li twielet Ġesù, hekk kif għamlu ir-rajja.